Għaliex Ġesu wetta il-miraklu tal-qabda l-kbira tal-ħut. Ġesu rid juża din l-okkażjoni biex jagħti tagħlima importanti lid-dixxipli. Minkejja li xmun kien għajjen wara lejl jitħabat għal xejn, xorta waħda kompla jikkombatti għall-kelma ta' Ġesu, infatti qallu la qiegħed tgħid int ħankala xbik. Meta tħabbat wiċċek ma' diżappunti u fallimenti, inti tinsisti mal-mulej bħal xmun biex inti tisma' il-kelma tiegħu u tirċievi l-kmand tiegħu. Dan l-inċident jgħidilna verità importanti dwar kif Alla jaħdem fil-ħajja tagħna u permezz tal-ħajja tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jistenna minna affarijiet akbar milli aħna nistgħu nagħmlu weħedna. Meta aħna nikkoperaw mal-ħidma tiegħu, aħna nwettqu ħafna aktar minn dak li nistgħu nagħmlu weħedna, anzi, dak li fajnejna jidher impossibbli. Inti xhud veru tal-ferħ tal-Vanġelu ma' dawk ta' madwarek u titlob għal ġirien tiegħek, għal sħabek tax-xogħol, għal qraba ħalli huma wkoll isur jafu lil mulej Ġesu u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħu. Mulej, imla lil qalbi bl-imħabba u l-modrija għal dawk li ma jafukx jew li ma jimxux warajk. Għamel li nkun xhud tajjeb tal-verità u s-salvazzjoni tiegħek għal familjari, għal ħbieb u għal kollegi tiegħi. Marija ommi għażiża, għallimni int inkun dixxiplu tajjeb ta' ibnek fuq l-istess eżempju tiegħek li int id-dixxiplu perfett tiegħu. Amen. Darkness bright, who will bear my light to them? Whom shall I send?
hearts of stone. Give them hearts for love alone. I will speak my word to them. Whom shall I send?